intom u sejrin, xandru u għejdu li s-saltna ta' smewiet waslet. Fejqu l-morda, għajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi, keċċu xjaten, bxejn ħattu, bxejn għatu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom, la tad-deb, la tal-fidda u lanqas tar-ram, u la ħorġa triq, la żewġ ilbiesi, la qriq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Fil-belt jew raħal fejn titħlu, araw ikun xem min jixraqlu tmorru għandu, u ibqaw f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta tidħlu f'dar, sellmu lin-nies tagħha, u jekk tkun dar li jixraq ilha, ħatiġi fuqha s-sliem tagħkom, imma jekk tkun dar li ma jixirqilix, ħajerġa' lura għandkom is-sliem tagħkom. Jekk imbagħad xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax minn kliemkom, uħorġu l-barra minn dik id-dar jew belt u farfru it-trab ta' saqajkom. Tassew ngħidilkom li jum il-ħaq ikun eħfef għal Sodoma u Gomorra milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. L-ewwel nett, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: b'xejn ħadtu, b'xejn għatu. Dak li kienu rċevew minn Ġesu iridu jadduh lill-oħrajn mingħajr ma jistennew xi ħlas għalih. Ridu juru bl-attitudni tagħhom li l-ewwel interess tagħhom huwa Alla u mhux il-qlieħ materjali. Ridu jisservu mingħajr skopijiet ħżiena, mimlija bil-karità u l-paċi u bis-sempliċità. Ridu jitfgħu l-attenzjoni tagħhom fuq ix-xandir tas-saltna tal-Alla u mhux jiġu mfixkla b'affarijiet ta' inqas importanza. Ridu jivvjaġġaw ħfief, jieħdu biss dak li kien l-essenzjal u jħallu warahom dak li seta' jiddistrattom biex ikunu jistgħu jikkonċentraw fuq il-ħidma tax-xandir tal-kelma tal-Alla. Kellhom jagħmlu dan ix-xogħol mhux għal dak li setgħu jiksbu minnu, imma għal dak li setgħu jagħtu b'xejn lill-oħrajn, mingħajr ma jistennew xi privileġġi speċjali jew xi forma ta' ħlas. Il-faqar tal-ispirtu jeħlisna mill-kilba u l-preokkupazzjoni fuq dak li għandu jkollna u joħloq fina spazju għal providenza tal-Alla. Il-mulej jrid li d-dixxipli tiegħu ikunu dipendenti fuqu u mhux fuqhom infushom. It-tieni, Ġesu qal: il-ħaddiem ħaqqu ħobżu. Hawn naraw verità doppja. Il-ħaddiem tal-Alla m'għandux ikun ippreokkupat fuq l-affarijiet materjali, imma il-poplu tal-Alla m'għandu qatt jonqos milli fid-dover tiegħu jagħti lil ħaddiem ta' Alla dak li għandu bżonn biex jgħix. Inti titlob għal ħidma tax-xandir tal-Evanġelju u tissapportja bir-riżorsi materjali tiegħek. Ġesu jtemm l-istruzzjonijiet tiegħu bit-twissija. Jekk in-nies tirrifjuta l-istedina ta' Alla, ikunu jġibu il-kundanna fuqhom infushom. Meta Alla jagħtina l-kelma tiegħu, din hemm magħha responsabbiltajiet kbar li nwieġbu għaliha. L-indifferenza m'għandix posta hawn. Bil-mod kif inwieġbu għall-kelma, jew aħna favur jew kontra Alla. Alla jagħtina l-kelma tiegħu ħalli aħna jkollna l-ħajja fih u jrid jaħdem fina u permezz tagħna għall-glorja tiegħu. Alla jaqsam il-kelma tiegħu magħna
u jibatna biex inxandruha b'konvinzjoni u b'sempliċità lill-oħrajn. Int tagħti xhieda tal-verità u l-ferħ tal-Vanġelu bil-kliem u bl-eżempju tiegħek quddiem dawk ta' madwarek? Mulej, għamel li l-ferħ u l-verità tal-Vanġelu jittrasforma lil ħajti ħalli jien nagħti xhieda tiegħek ma' dawk ta' madwari. Għatini l-inxandar il-verità u d-dawl tiegħek kull fejn immur. Amen.